Bħala parti mill-Viżjoni Malta 2050 li tnediet mill-Prim Ministru Roberta Bela il-ġimgħa filgħaxija fid-daħla tal-Belt Valletta ġew identifikati 6 proġetti ta' importanza nazzjonali li jxprunaw l-avvanz ta' pajjiżna fis-snin li ġejjin. L-ewwel wieħed hu sistema ta' trasport effiċjenti inkluża dik ta' mass transit għall-ewwel darba fostna li se tkun qed titħabbar fil-ġimgħat li ġejjin. Ma' dan se jkun hemm it-tisjieħ tal-konnettività nazzjonali bil-baħar, aktar infrastruttura ta' iċċarġjar għal vetturi elettriċi u mobility app li taqqat mezzi differenti f'sistema diġitali waħda. It-tieni proġett jiffoka fuq is-saħħa b'espansjoni tal-kapaċità kirurġika fl-Isptar Mater Dei, fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex u ċentri reġjonali tas-saħħa flimkien ma' investiment fis-saħħa diġitali, intelligenza artifiċjali, kura primarja u kliniċi tas-saħħa mentali fil-komunità. It-tielet pilastru u edukazzjoni u ħiliet għall-futur. Kurrikulu ġdid fejn tingħata enfasi fuq suġġetti STEM u investiment ta' 91 miljun euro fil-modernizzazzjoni tal-iskejjel. Ir-raba' proġett u dak għall-enerġija nadifa b'investiment sieħ ta' 300 miljun euro fit-tieni interconnector, aktar enerġija renovabbli u l-Pjan Nazzjonali għar-Reżiljenza Klimatika. Il-ħames inizjattiva Malta li tħaddar, Parks Nazzjonali għad-gawdija tal-familja f'White Rocks, Manuel Island u Forty Campbell flimkien ma' 150 spazju aħdar ġdid jew riġenerat. Is-6 proġett jitratta l-iżvilupp tal-portijiet, inkluż il-pjan fit-tul tal-port il-kbir li tħabbar fl-aħħar jiem, it-tisjieħ tal-port tal-Imġar Għawdex u anka investiment kontinwu fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta u l-Port Ħieles. 6 direzzjonijiet strateġiċi li flimkien se jagħtu forma konkreta lil Malta tal-2050.